Kienu varji l-mistoqsijiet li l-parteċipanti fil-Google Hangouts staqsew lill-mexxej Laburista Joseph Muscat fl-ewwel sessjoni l-ħadd filgħodu. Luke Desira, impjegat taċ-ċivil, staqsa dwar koppji li jkunu se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Għandna f'moħħna pjani li permezz tagħhom ħankunu qegħdin ngħinu lil first time buyers, lil nies lil żgħażagħ li ħajkunu qed jixtru l-ewwel dar tagħhom. Pjani realistiċi, ġifieri mhux inwedu lil ma jisfen, imma pjani realistiċi u sostenibbli għall finanzi tal-pajjiż, b'involviment ukoll ovvjament tas-settur privat. Għalli jekk il-Gvern qiegħed jippjana l-budget li jmiss, il-koppji li se jixtru l-ewwel proprjetà għandhom ikunu priorità. Fiona Borch Lewis, manager f'kumpanija tal-assigurazzjoni, staqsi dwar is-settur finanzjarju. Joseph Muscat għal li gvern ġdid iżomm kontinwità f'dan is-settur bil-għan li jitħarsu l-impjiegi. Għalli f'dan il-qasam nipproteġu ħafna lill-investituri, speċjalment dawk żgħar u dawk bi ftit esperjenza. Ġifieri hemmhekk nemmen li speċjalment fil-qasam tar-reklamar u l-mod ta' kif isiru ċertu sales, irridu naraw nkunu ċerti u ċari li min qiegħed jixtri prodott finanzjarju ikun jaf għal xiex dieħel. Il-qasam tal-isports kien diskuss permezz tad-domandi ta' Alessandra Paċ, atleta li tgħix fi Brussell. Joseph Muscat qal li jeħtieġ li f'pajjiżna titkattar kultura sportiva. Fl-isport għalina hemm livelli differenti. Hemm l-ewwel nett li tkollok l-idea ta' sport għal kulħadd. Jiġifieri li irrispettivament mir-riżultati tkattar il-kultura sportiva u anke tista' allura issib talent ġdid. Dak huwa qasam li naħseb ġie traskurat ftit. Dwar l-iskola sportiva Joseph Muscat qal li gvern ġdid ikun kommess li jkompli jibni fuqha bi-sħubija mas-settur privat u b'investiment aktar serju minn dak ta' bħalissa. Joseph Muscat feraħ lill-atleti kollha Maltin li ħadu sehem fl-Olimpjadi u għamel kuraġġ b'mod partikolari lit-tiratur William Ketkuti fejn qal li jinsab konvint li Ketkuti qed fadallu aktar xi joffri.